F'dan il-programm aħna ma nintervistawx biss kantanti, iżda nintervistaw ukoll atturi, awturi, kompożituri u issa fil-fatt ħanidħlu fid-dinja tar-rexxtar, fid-dinja tad-drama flimkien mat-tielet mistieden li għandna li huwa attur żagħżugħ ta' 25 sena minn Birkirkara u li għamel żmien ukoll jgħix Buġibba. Għandu oħtu 3 snin ikbar minnu, ippreżenta Sanremo Junior f'Malta u magħruf fir-wol ta' attur kemm permezz ta' Dreams ukoll fi ħbieb u għedewa. Ilu jirrexta minn meta kellu 11 sena u beda l-iskola. Għandu ħafna ħbib fil-qasam tal-ispettaklu fostom kuġinu stess Peter Carbonaro u l-attur Jean-Pierre Cassar li kien magħna wkoll f'din is-sensiela tiftakru wkoll intervista interessanti li kellna miegħu. Apparti rexxtaru huwa mitħla wkoll tad-dinja tal-kickboxing interessanti u jħobb isegwi ħafna ir-wrestling. L-unika ħaġa li ddejqu f'ċerti maltin hi li jekk ikun f'relazzjoni ma' tfajla, nimma tantx tieħu gost jekk taraħ għaddej f'xi xena ta' bews ma' tfajla oħra naturalment fuq id-drama. Dwar din nitkellmu żgur għax għandu ħafna xejdinna. Sinjuri nilqgħu magħna lill-attur Jean-Paul Carbonaro. Kif inti Jean-Paul? L-istedina dejjem ħafna. Grazzi lilek illi mill-ewwel l-qajt l-istedina innotajk kemm inti bniedem hekk strutturat, tħobb l-affarijiet kollha f'posthom, ftehna l-affarijiet u kont wieħed. Kollox perfett hekk stajgu. Iwa, iwa, iwa. U te naħseb illi din il-ħaġa tgħinek biex iżomm il-ħin u anka jirnexek tagħmel kollox, kull ma jkollok għalih. Ximti apparti li. Importanti li kull fej kollok appuntament kemm stedina jew filming tmur dejjem fil-ħin għak jista' jkun nofsi qabel għax importanti ħafna. Huwa tkun impenjat ħafna hux hekk. Ħafna ħafna. Qed ikollkom filming kuljum għat. U stressful biex tkellma tkun eżatt, ta' ġifieri ma. Stress sabiħ imma jew stress li jdejqek. Le, fl-aħħar mill-aħħar huwa soddisfazzjoni għalija ġifieri u hija vera challenging ħafna. Għat ma kelli ġviri main role li hija daqshekk kibsa, imma fl-aħħar mill-aħħar riżultat jidher tajjeb ħafna. Anke ma nies ir-respons. Dik li kont saqsik, x'tip ta' respons għad ikollok mill-pubbliku li tisegwik? Biex ngħidlek verità kelli ftit minn kollox, ġifieri ħassib minn kollox. Malta aħna pajjiż żgħir, in-nies magħrufa, ġifieri kulħadd jaf kulħadd, anke jintaqgħu minn miegħek barra n-nies jgħidu eżempju rajtek ta' hekk ġifieri tiegħu, imma fl-aħħar aħħar tiegħu gost ma kelli wkoll pożittivi kemm fil-fatt negattivi. Għax il-karattru tiegħek huwa fluidu ħafna, tinbidel ħafna, huwa karattru fil-fatt tridin inħobb insejħilhom jiena għaliex wara kollox aħna hekk bħala bnedmin. Bdejt bħala the nice guy li kulħadd iħobbu għaliex ħajsalva lil din it-tfajla mit-triq għax jiena nsegwih ukoll apparti kollox. Però dan l-aħħar rajnejh li qed jinkwita naqra l-ġenituri tiegħu minħabba l-mod kif qed jirrebella. Ara stajt nimmaġina li n-nies għalbidu forsi kienu jieħdu gost ħafna da. Ma issa bħalissa qegħdin nimmaġina jirrabjaw naqalik għall-affarijiet li qed tidħol fihom. Insib ħafna nies ġieri jgħidu li ismu qabbela qagħda għax titħarbat għax tinkwet għallhom isir hekk. Fil-verità kif inhu Jean-Paul? Huwa pjuttost differenti, ġifieri. Għandu ftit żgħira minn edem ieħor li qalbu tajba x'dik jiena persuna ħafna nħobb ngħin. Jiena persuna dejjem li taf fejn qiegħed mi jgħid nitkellem mill-qalb jekk għandek bżonn xejn huna ħanejnek milli nista' minn qalbi. Ma nipprovaw. Imma le edem huwa kwiet riservat jien pjuttost daqsxejn żgħira imqareb fuq tiegħi ġifieri. Tkun ta' fejn qiegħed ngħidu, eżatt, eżatt, eżatt. Ekku, kif ersaqt lejn id-dinja ta' drama? X'kienet il-ħaġa li ġibditek ukoll lejn il-palk? Id-drama għalija xi ħaġa kif tgħidha sa soddisfazzjon kbir dejjem, ġifieri. Dik il-ħaġa li tidħol ġa bniedem, bniedem ma tafux, pareżempju jiena f'xi ħadd jisraq, tħaġġa dik il-ħajja tiegħu. Li tħadd fil-karattru importanti ħafna li tistudja minn qabel ġifieri jekk inti għandek ta' bniedem jisraq mhux ħadd ngħidlek mhu nisraq, imma tipprova tistudja dak id-bniedem biex xinu għaddej mill-ħajja tiegħu. Kemm iweġġa' x'inhu huma l-weġġa' tiegħu biex xinu jkun għaddej ġifieri importanti ħafna. Xi ħoss. Ħafna ħafna importanti dik. Trid tagħmel il-workshop tiegħek. U inti qed tieħu taħriġ ma' xi ħadd jew waħdek inti tagħmel? Jiena teacher tiegħi Luis Donio nsemmilha minnha ġifieri vera teacher brava nħobba ħafna xalmitna ħafna fil-. Issegwik ukoll ġifieri. Ħafna ħafna ħafna. Tibgħat li kont għandi ċempel dejn il-proses ġanka minn sejta. Thank you inti talli tallimni Luis ġifieri. Tajjeb, u temmen li bħalma l-kantant pereżempju ftit ilu kellna lil Franklin beda jitkellem dwar li Glenn isegwih dwar vocal training tiegħu. Temmen li attur għandu bżonn il-persuna li jsegwih u jtih dak it-tips u jkun onest miegħu?
Ija, ta, jina għandha ħafna ħbieb, biex bħalma nimet li għandil Luis Donio, figurat iċċemp, il-litini ktar taħriċ għandi naħmel, nħobba ħafna biex taf tal-limni ħafna dejo ġifir, vera nħobba, nsemmen għawa, kiet dek tarana. Jina u l-Marku kol? U l-Marku kol, u vera tur, bravo ħafna ġifir, tal-limni ħafna minn għandu bitu konzer, kont nsegwi ħafna meta kont zaħir fuq il-televizjon. Ija, nemmen li għandu jkun hemm feedback bejn il-teacher u anke minn sħabi l-atturi ġifieri għandu ħafna. Għandna fejn nitkellmu fuq xulxin l-affarijiet. Id-drama li għaddej minna bħalissa kienet esperiment għaliex għandha tkun wara nofsinhar, sew popra, aħna sew popra nassoċjaw ma' Ipokriti, minn hawnhekk insellem lil-Karl u Romina. Fil-fatta ta' viċina ħni Evelyn bżajt nara tipo qed li ħana mhux ħaġa ġdida, tela ħed tela x'inhi eżatt diġi, qed li sew popra bil-Malti, tela ġieli kien hawn jien niftakar Ipokriti, qed li qed li minn darba kuljum. Tra kol jum, tra jimin, tra okej, ġviri, fil-meeting vera kont indeċis, immet fl-axar, t-spiegat li karattru xkienu ma kienx, tra għangona take the challenge. Kelkom tamlu xie interviews u kol għal karattru li ħat interpretaw, jow inti joffrew li kil karattru? Jena presti għal kelli esperienza maħħum fi Dreams, fil-passat, ġviri, ġejt kastit għal ċertu karattru, ġviri, ċemplit li għu kelmitni personalment. Rożet, ġifiri kienet soddisfazzjon għalik. Ħafna, ħafna. Li kważi kważi qed jinkiteb għalik dan il-karattru. Ħafna, meta ċempet li ħadd gosta xi tara, ċempet li jevim xtejt li ħajma mhux ħajbis. Ġifieri morna ħadna kafe, għamilna meeting u niftak kien ġi Michael Velħaber ukoll magħha, sellimlu minn hawn ukoll. U jieħdu ħsiebkom ħafna, x'tidher jidher li hemm teamwork qawwi f'dak il-każ. Kellek ukoll Dreams ftit qabel iktar mira taż-żgħażagħ. Dreams kien esperienza tal-ġen noħra dejo, ġviri, kien musical. Naħseb l-ewwel musical li kien Malta, ġviri, għax kellu anke konsenti bil-Malti, Ingliż, sorry, bil-Malti, oriġinali ħafna. Ġviri, anke meta konna minna shows, kienet esperienza tal-ġen, il-fans li kienna. Vera. Inti ma konx kanta, però. Le, le, jena attur biss. Ma kanta xin. Għax kelli l-istess reazzjoni minn Jean-Pierre, fil-fatt intom ħbib ukoll, ux vera. Ija, ħbib ħafna kbar. Għan ma konna tajn l-ewwel darba fil-fatt. Fil-Dreams. U bħajtu fl-imkien fil-fat issa għal-ħbib u għedew minn. Għabib nsallu minn għaw u ħabib tal-ġen anka tifelles li jisimak ġifiri. Apart drama, inti wkoll tħobb xena tal-sports, daqsxejn violenza, kickboxing u wrestling, x'kien għaddi? Nħobbhom hija. Meta kont żgħir xi nikel verità kont nara ħafna film Stefan Dam jiena ġifieri anke kien jiġi mis-Sirja jarhom miegħi. U minn dejjem kien joġob ngħid, anke l-papa kien jarani jisni skużani l-kelma nitbella waħdi. Imma minn hekk jien hekk nemmen li acting ikun ġa fik. Iktar ma tagħmel mossi waħdek ġal kamera, ġvidi jgħidu Robert De Niro mhux jiena. Iktar ma tagħmel mossi waħdek ġal kamera u skużani l-kelma terġa' jgħidlek titbella, iktar titgħallem. Tħossok jisek t-tilli. Eżatt, u konna tkun żgħir il-Van Damme, ġvi, Mr. Rif ta' kanja kienet jarana, kol mammi kienet tarani, nagħmel bħalu, nimita, ġivi ta' kattaf tifel żgħir li kont jiena. U kien joġobni ħafna, bqajt tilha minn hemm li mort tilha mill-kickboxing tart. Update bil-kickboxing. Eżatt, eżatt. X'għandu differenti il-kickboxing mill-boxing normali? Għandek ħafna saqajn. Il-kicks jiġifieri huma sbieħ biex tużhom. U titħarreġ ħafna inti fih ukoll jew sempliċement tarah biss bħala sports? Ħobb nitħarreġ, fil-fatt kont intqajt ma' dal-attur għandu fama internazzjonali Silvio Semek. Ħadem ħafna films Transporter, kellu ma' Jason Statham u kellu xi film soħra bħalissa nsejt. Imma kellu fama. Azzjoni ġifieri. Azzjoni ħafna ħafna, he's very good. He's a martial artist, ġifieri, artista l-martial arts u hekk. Timmaġinak il-qudiem ta' għadhom flimkien tinterpreta rwol li jkollok bżonn tuża l-arti marzjali wkoll fix-xeni. Jekk nagħmlu xi ħaġa Malta hekk għax m'tantx. Għaliex le? Daqsxejn diffiċli, imma nixtieq eħe. Semmejt il-Mark Donejo pereżempju magħruf għal filmstazzjoni li għandha. Tajjeb ħafna, kont rajt ħafna bil-passat. Michael Evelyn ukoll joħorġu b'xi ħaġa l-edin, forsi qed naraw ukoll joħroġ naqra iktar ukoll mill-qoxra tiegħu. Intant hemm Inti wkoll bdejt tirrexta fuq il-palk tal-iskola u minn hemmhekk nistgħu ngħidu li ħafna minna li wkoll immissu ma' televiżjoni sibna l-ispazju tagħna l-iskola. Però naf li ċertu ġenituri għadu miħarsu lejn drama bħala xi ħaġa li se taħlilhom il-ħin jew kellha se tbehdhom mill-istudju. Nixtieq li tgħaddi dan il-messaġġ ukoll inti issa li wasalt illum ġurnata fejqiegħed. Ħana jgħidlek dejjo, l-iskola hija importanti ħafna. Ġifieri ġenituri ma tihom xtort, xi ntqajt ma' ħafna nies kienet fil-fatt ntqajt ma' raġel kont ġa bar partikolari għal m'eżhom mhux ismijiet. Uġi għalli għandi t-tifla għalli vera tħobb tarak għalli imma rrida tifaka fuq l-iskola.
قال لي اش تيجي تقبط خلي الباسكت هماك تاع السكولا تتفوق تدي ما تعرفش باش تعرى لي لك. قلت له برات صعب تعرى لي تاع الديسكورس. قلت له ما فكسيس وبريك صاير علي. قلت له نفهمك. قلت له اش لا جيفيري نفهمهم من جينيتوري. اما ين نحسب لي عنده يكون عندك نقا بريك لي انت الطفله تخرجها اكثر يك دراما تريد واي نوت. نخلي يا جيفيري كي كوينا كو عند الطفله وطفله ايوه ندخل اكثر نخرج اكثر. عشان الدراما في السنين ده الزم خفنا بوت من جد وفريت وطالما خفنا في الحياه. ديسيبلينا. امبورتانت خفنا في الحياه. كيف كنت زاير السكولا؟ كنت هيك تفتش لي يبداوا الريهرسز على فوق البالك ولا اكثر كان مهنا في البي وفي دراما هنا من الكلاسي جيفيري. يعني الاقباط في الفات. هلا متي ها. Jena bata kont anka year 6, niftakar tiġi kienet uffrit l-ewwel parti, main part tal-iskola dak iż-żmien ta' parti. Niftakarx kienet? Konna minna tal-Pink Floyd, konna minna musical ta' dik il-diska nsejt jisimma ta' kun jitidu minn l-iskola tfal. We don't need no education. Jek niftakar sew, u konna two main parts actually. U konna tħanna bħala musical, cool guys, ġifieri. U konna kantajnija u nisnu ma' tfajliet ta' li konna. Ġifieri. Qed nitkellem fuq it-tfajliet u ftitilu jiena fl-introduzzjoni semmejtlek qed lek hemm xi ddejqek hija ta' tkun qed xi relazzjoni inti t-tfajliet ma tantx jieħdu gost jaraw lil boyfriend tagħhom jitbewwes ma' tfajla oħra fuq. Kemm għaddejt minnhom dal-affarijiet. Għaddejt. X'i tkun ir-reazzjoni imma eżattament dak il-ħin? Jiena naħseb għandu dejjem ikun hemm il-fiduċja. Issa jiena f'dal-affarijiet qatt ma sibtha dejjem biex nkun onest. Tfajli jisima taċċettax kif tkun jina li tfajla taċċettan li t-support jani fi xol tijaj jina l-naħseb dik naprezza ħafna. Iġek, minni xetnej l-ek li ma kelli xtam jina prezza għani, ma dejjem kienem dik xaħġa li ma toġobiex li jila. Iġveri jina ħasra li tfajli t-maltin xikol tant jirraġunawek. Iġveri. Għan poġġja fuq ek imma. Imma zena li jinti unawkuraw li ktaġi fiħi li forsi bħalsa single jew qiegħed f'relazzjoni inti. Għandha ħabiba tiegħi mill-Bulgarija ġifieri. All right, għax kont ġejja li eżatt. Ikun ħabiba tiegħek li forsi tkun naqra iktar open minded, jew forsi jista' jkun li qed tkun attriċi wkoll. Imma jkoll tkun qed tagħmel dal-affarijiet dawn ix-xeni wkoll ma' ġuventur oħra. Inti kif tirreaġixxi? Nħallija tajn. I'm fine with it. Ma tiddejjaqtin dejjew fl-aħħar mill-aħħar mhix ħaġa vera. Mhix. Xin il-direttur jgħid kat. Tiegħek. Mhux ħatoqgħod tifraħ. Tiegħek hu, I mean, lek ma tissix xi kultant. Fatt kelli sitwazzjoni simili fi Dreams b'ta' kellim bus tfajla. Insemmi minn hawn ħabiba tiegħi kbira Marija Farrugia li l-boyfriend taħ kienet jagħmel wara kamra. Ġifieri ma ddejqet xejn, qalt li għax tiddejja, I mean, it's acting hu. Użajt kelma wkoll li jiena kont nemmen ukoll li ħatejda li ġil l-attur jistħi għamilhom ukoll dawn il-mod. Għalx inti differenti mill-li tbust fajla. Mhix faċli, eh? Waħdek f'mument romantiku li jkun qed jibni jibbilja għal mdawwar bin-nies kameras kat erġa' mela ħanieħduha sa minn din-naħa ħanħduha min-naħa l-oħra very cold fil-fatt. Trid tkun vera attur tajjeb biex tidħol fiha u twassil dik l-emozzjoni li huwa mument romantiku meta dak il-moment ma jkun romantiku xejn għax bin-nies kollha jħarsu lejk u bdew kidwal kollha fuqek. Eżatt, eżatt, eżatt. Imma. Le, mhix faċli, mhix faċli. Imma meta tkun ħaġa tkun ġafiku fiku jkollok anke l-chemistry bejn l-attriċi l-oħra, tagħmilha għax tgħidlek go ahead jiġifieri. Proset. Ningrazzjak ħafna wkoll ta' din l-intervista. Thank you inti ta' l-istadina dejjew napprezza ħafna. Sirna nafuk ftit iktar, grazzi għal Agenda Bookshop ukoll għandna ktieb għalik jismu Kips. Dan huwa ktieb interessanti ħafna. Fil-fatt u minn hawnhekk napprezza ħafna lil Agenda Bookshop li kull ġimgħa tituna wkoll dawn it-titli vera sbieħ. Dan huwa ktieb li oriġinarjament ħareġ fl-1904. Iżda reġa' ġie ppubblikat fil-fatt 5 snin ilu storja li hija meqjusa bħala l-aħjar kitba tal-istess awtur. Storja b'taħlita bejn umorizmu u drama bil-protagonist jgħaddi minn diffikultajiet morali u emozjonali. Fil-fatt kif qed taraw il-qoxra, l-qoxra qisha xi gazzetta hekk naħseb irid indawru ejju. Fuq it-televiżjoni kollox bil-kontra irid indawru. Ekku biex jidrib id-dritt. Dan qisha xi qoxra minn xi gazzetta fil-fatt. Hija fil-fatt il-cover interessanti ħafna wkoll ta' dan il-ktieb. Nittama' li tapprezzah ukoll Kips għalik naf li bħala tur taqraw u tistudjaw ħafna. Imma
għom somma, ħin biex wieħed jaqra. Xek vera oriġinali, prosi. Ħafna, ħafna oriġinali. Sabiħ ħafna, għallek. Maskili ħafna fil-fat, bħala ktib narafin. Grazie ħafna li kont maħna. Thank you, inti Deo, napprezza ħafna. Numna, unna kinsel mu koll il-kuġin tijak li nimmaġna li. Impenjat ħafna ħseb bħalissa, ili ma narax, ntamal nintaqaw xie darba. Ekku, li Peter kellu influenza u koll fuqek biex inti titħol u koll fil-xena tal-medja. ħafna, ħafna, ka Peter għamme zmin ġviri kont inkelmu kien għallimni ħafna ma għatalex qalbi komplaj korraġin il-qoddim. Grazie ħafna. Thank you. Jalla jkun opportunità oħra nerġa' niltaqgħu wkoll fi programmi oħra simili. Jiena aħna nistiednek biex tibqa' magħna, issa wkoll se jkun għal Franklin ukoll se jintina t-tieni kanzunetta tiegħu fil-fatt il-lejla.